L-inizjattivi li ħadu kumpaniji u entitajiet diversi biex jitnaqqas l-iskart kienu rikonoxxuti f'serata mtella minn Waste Serve Malta. Serata li rat is-sem ta' 51 entità li ħarġu b'86 azzjoni. Fis-serata tqassmu premijiet lill aħjar inizjattivi li ttieħdu fin-negozji, assoċjazzjonijiet, postijiet ta' amministrazzjoni pubblika u skejjel. Tkellimna ma' żewġ għalliema li spjegaw l-inizjattiva li waslet biex l-iskola tagħhom tkun ippremjata. Deċidejna li naqbdu empty paint buckets. Żbajnihom jiġifieri u anki true recycled newspapers tajlhom daqsxejn dera. Sabiħa biex ngħidlek poġġejnihom fil-bitħa tagħna u qedna ħeġġiġna lill-istudenti biex iġibu kotba li jew ma kinux jużawhom jew forsi kienu sejtuhom jew jarmuhom. Biex ovvjament ukoll speċi ta' librerija oħra extension ma' librerija li għandna diġà l-iskola fil-bitħa wkoll biex anki huma stess fil-break tagħhom ikunu jistgħu ovvjament jieħdu ktieb jaqraw jiklu xi ħaġa wkoll. Aħna ddeċidejna li għall-ewwel darba ħanippruvaw nibdew nagħmlu l-composting l-iskola, se nibdew niġbru l-organic waste mingħand l-istudenti, mingħand aħna l-kunvent l-iskola, it-teachers, u ħanibdew nippruvaw il-proċess li nibdew nagħmlu l-composting. U minnu l-ħsib tagħna kien li niżraw xitel fl-iskola u anki forsi nkunu nistgħu nagħtu kontribut lill-komunità fejn qiegħda l-iskola tagħna. Iċ-Chairman tal-Waste Serve, David Borch, esprima l-ammirazzjoni għax-xogħol li sar favur l-ambjent. Semma l-ħidma li qed issir biex ikun trattat l-iskart, bil-pass li jmiss ikun li jkunu trattati wkoll il-fdalijiet tal-annimali. Spjega kif il-Waste Serve qed taħdem fuq proġetti li laħqu 87 miljun euro bl-għajnuna tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru għall-Ambjent, Leo Brincat, irringrazzja lil dawk li ħadu inizjattiva favur l-ambjent u żied kif kampanja edukattiva dwar l-maniġjar tal-iskart se tkun imnedija fi żmien il-li ġej.